Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Illi nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Wenzu u Marija għat-Tard. Llum il-Knisja eżiet qegħdin niċċelebraw it-tluħ fis-sema tal-Mulej. Kif spiss ħanisemgħu fit-talb ta' din il-Quddisa. Din hija l-festa tat-tama tagħna. Għaliex verament aħna nemnu li fejn wasal Kristu għad naslu aħna l-koll. Aħna li qegħdin nimpenjaw ruħna biex nimxu warajh. Walek fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejja ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubit tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubit tad-dinja il-qatt tal-btana, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek iloli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li b'ferħ qaddis inroddulek ħajr. Għax Kristu ibnek bitluħ tiegħu fis-sema imexxina bla qiegħda il-quddiem fit-triq tagħna lejk u jimlina bit-tama li aħna il-ġisem tiegħu għad naslu wkoll b'dik il-glorja li fija daħalu ir-ras tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakont tiegħi, Teofolu, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema. Wara li permezz tal-Ispirtu Santu tal-ordniet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tagħhom ħafna provi li hu ħaj. f'40 jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna tal-Alla. Meta kien għadu magħhom ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wegħda tal-Missier. Li fuqha qalilhom, smajtu x'kont qedtilkom? Ġwanni għammed bl-ilma, imma intom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsuh, mulej, u dan iż-żmien li fih int se terġa' twaqqaf fis-saltna ta' Iżrael? U iġibhom, mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu il-waqt u żmien li l-Missier għażel bis-seta tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u Sammarija u sa truf fl-art. Wara li qal dan, huma u jħarsu lejh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema iħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ tirġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej, roddu ħaj lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ, ngħidu flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ.
Popli kollha, ċabxbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ l-Alla. Għax il-mulej, l-oli u tal-bizza, sultan kbir fuq l-art kollha, ngħidu flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ, tela Alla bajjat ta' ferħ. Il-mulej bid-daq ta' trombi, għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna, għannu ngħidu flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu, ngħidu flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesejn, Ħuti, inħeġġiġkom jien, il-proġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabbirku biex iżommu spirtu wieħed bir-rabta taslim, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Lil kull wieħed minna Alla tagħna il-grazzja skont il-qies tad-don ta' Kristu. U għalhekk li tgħid l-Iskrittura tela. Xi jfisser dan għajr li ju niżel ukoll fl-inħawi l-aktar t'isfel tal-art. Dak li niżel huwa dak li tela fuq is-smawit kollha biex jimla kollox. U huwa dak li ta' lil xi wħud li jkunu apostli, lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti, lil xi wħud rajja u malmin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu, sakemm aħna lkoll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-għarfien tal-iben ta' Alla. Insiru irġiel magħmula fl-aħħar ta' żmienu u hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Morru għamlu dixxipli mill-ġnus kollha jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil-11 u qalilhom: Morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil-ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dak li jemmnu. Fismi jkeċċu xjaten, jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu srieq bidejhom, u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara. Iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qagħad in-naħħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. Il-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma bir-milagri li kienu jsiru magħha. Il-kelma tal-mulej. Kif smajna eżies fl-ewwel talba li għamilna, il-festa tal-lum ta' tluħ fis-sema tal-mulej Ġesu hija l-festa tat-tama. Għaliex? Għaliex hija l-festa li turina id-direzzjoni ta' fejn aħna sejrin. Hija l-festa li diġà turina fejn irridu naslu. L-ar ħaġa hi fil-bniedem li jista' jiġrilu
li jiġri u jiġri, idowr u ma jafx fejn hu sejjer, m'għandux deċiżjoni. Infatti, illum ħafna l-psikoloġija jgħidulek inti ma tistax tgħix il-ġurnata hekk mingħajr programmazzjoni, irid ikollok ħiel x'se tagħmel, qassam, kun naf, għażel. Ħafna drabi dak hu li qegħdin jiġrilna eżjes. Qegħdin ngħixu ħajja ta' nies li ma jafux fejn sejrin, bla direzzjoni, kważi għamilna mill-ħajja qisu labirint, indur, nimxi, imbagħad sibt ħajt magħluq, allura flok nara kif dak il-ħajt ħaniftħu, naqta' qalbi, indur lura u nerġa' naqbad triq oħra. Il-festa tal-lum eżjes turi iż-żbuħija tal-bniedem. Fil-miliet Irinew kien iħobb jgħid li huwa wieħed mill-ewwel padri tal-Knisja, kien jagħmel din l-istqarrija u jgħid: Alla sar bniedem biex il-bniedem isir Alla. Imma l-bniedem isir Alla xi fisser? Li nibda nikmanda? Le. Li nibda nagħmel u ngħix bl-imħabba ta' Alla. Din hija l-festa tat-tama. Bir-raġun kollu, it-tieni qari tal-lum għandna din l-espressjoni sabiħa: inħeġġiġkom jien biex timxu sewwa skont is-sejħa tagħkom. Għaliex aħna llum din il-festa x'qiegħda turina eżjes? Li anke l-ġisem fraġli tiegħi u tiegħek huwa għażiż quddiem Alla. U Alla ried li dan il-ġisem tiegħi li anke meta ħajgħaddi min nuqqas bit-taħsir tal-qabar, imma jerġa' jiġi mlibbes bil-glorja. Għax Kristu sar bniedem bħalna u dak il-ġisem li ħata bniedem ma qabadx u irmieħ u żaħ sal 33 sena, imma ħadu miegħu fil-glorja tas-sema. U għalhekk San Pawl qed jgħidilna: mela komplu ibnu intom fil-ħajja tagħkom illum hawnhekk fuq din l-art dan il-ġisem ta' Kristu. U minn jidher il-ġisem ta' Kristu? Meta aħna hawnhekk dan il-ġisem tagħna il-bniedem nagħtuh kull rispett. Għax il-bniedem jien u int qed inġorru fina l-Ispirtu ta' Alla. U għalhekk jiena den li jiena nagħtu qima lil xulxin. Nuru imħabba vera lil xulxin. Alla l-ħadd ma jużah. Alla jixħed fuqi il-barka tiegħu, l-imħabba tiegħu, il-maħfra tiegħu. Għandu dejjem kelma ta' kuraġġ biex jirfani. Din hija l-festa tat-tama li aħna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li jirċivejna aħna wkoll nistgħu nagħmlu dawn l-affarijiet, mhux nistgħu, għandna nagħmluhom għax hemmhekk biss ikun il-ferħ tagħna. Li dawn l-affarijiet li bihom Alla jmexxina aħna nużawhom għal xulxin. Alla għandu kelma li tagħmillek il-kuraġġ. Kemm il-darba aħna nużaw kliem li nagħmlu kuraġġ il xulxin? Jew dejjem immaqdar. Qegħdin niċċelebraw ukoll jum l-omm illum. Imma l-omm hemm bżonn niċċelebrawha darba fis-sena. L-omm niċċelebraha kuljum. Il-lom nagħtiha il-bukkett tal-wart illum biss. Imma l-ommi għandi nagħtiha l-bukkett tal-wart kuljum bil-mod ta' kif jien ngħix magħha, bil-mod ta' kif jien nilqa' it-twissijiet li tagħtini, il-pariri li tagħtini,
bil-mod ta' kif jinnejn fil-familja. Da qed ngħidu mhux bis-sallom qed ngħidu kollha l-missier. Hija r-relazzjoni tagħna iżjed. Alla jridna ngħixu bħalu. Hemmhekk aħna nkunu kuntenti, hemmhekk aħna nsibu l-ferħ tagħna. Meta aħna anke lil persuna l-oħra inħobba bħala persuna u mhux bħala oġġett. Għalhekk id-dinja qiegħda fiex qiegħda qegħdin ngħixu f'kaos. Għax spiċċajna aktar milli inħobbu lil xulxejn ta' bnedmin, imma qegħdin nużaw lil xulxejn bħala bnedmin. Nuża l-bniedem daqs li kieku jien għandi karozza. Xtrajt karozza ġdida, ferħan bija, ħareġ mudell ieħor, oġobni iżjed, mela nara kif nagħmel biex nikdibdilha u jkolli karozza oħra. Akkosta kollox, akkost li ħadd ieħor ibati, sa dan fuq oġġett. Imma ħafna drabi l-iżbal tagħna qiegħed propju hawn. Li aħna ir-relazzjoni tagħna ma' xulxejn m'għadix tant relazzjoni ta' persuni, imma qegħdin nibdluha f'relazzjoni ta' oġġett. U mela jien u int aħna persuni u mhux oġġett li tfittixni sakemm għandek bżonni, tfittixni sakemm tista' tużani, imbagħad tarmini. Ħanerġa' naqralkom hekk dan il-kliem hekk sabiħ tat-tieni qari li qalilna l-Apostlu Pawlu illum. Inħeġġiġkom ħuti, imxu skont is-sejħa li kontu bija msejħin. Li min dik is-sejħa li tagħmilni ferħan? Is-sejħa biex ngħixu l-imħabba ta' Kristu. Iveżies, id-dinja tal-lum għandha bżonn ħafna ix-xhieda tan-nisrani. U n-nisrani jidher mhux minn kemm jaf, mhux minn kemm għandu flus, imma minn kemm hu kapaċi jħobb u minn kemm hu kapaċi għax iħobb ibati għal min iħobb. Minn kemm hu kapaċi jaħfer għax iħobb. Min kapaċi jħobb biss jasal biex jaħfer. Min ma jħobbx ma jaħfirx. Għalhekk il-Mulej Alla jaħfer lilu jew lilek għax iħobbna. Mhux għax aħna xi garanzija li minix ħanarġa' ħanuża l-kelma ta' żminijietna naqlibilu. Imma Alla jibqa' jħobbni. Alla jibqa' jħobb. Għax Alla jħobbni b'imħabba ta' Alla. Ta' dak Alla li għalija sar bniedem. Araw San Pawl ikompli jgħidilna bl-umiltà kollha qed jagħtina kif għandna ngħixu. Biex aħna l-ġenna nġibu hawnhekk fl-art bl-umiltà kollha, għejxu bl-umiltà kollha. Araw ftit fil-familja x'jiġri. Araw ftit fuq il-post tax-xogħol x'jiġri. Meta nibdew niġġieldu u nillatikaw. Meta tibda jitla l-livell tas-supervja tagħna, tal-egoiżmu tagħna. Imma meta nkunu għomli, nkunu kapaċi ngħixu ma' xulxejn. Għejxu bil-ħlewwa u bis-sabar. Ħobbu lil xulxejn. Ħabirku biex tkunu spiritu wieħed bir-rabta tas-sliem. Nistgħu nagħtu xi parir iżbaħ minn dan lil xulxin. Ejjew għalhekk iżjed. Jiena ċert li dan kollu li qalilna Pawlu kollu nixtiequ nagħmluh. Għax aħna maħluqin biex nagħmlu t-tajjeb. U kollha kapaċi nħobbu. Ejjew nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu Santu fuqna. Biex ma nħallux l-egoiżmu tagħna jifridna minn Alla u minn xulxejn. Biex bl-egoiżmu inrażnuh. Ħalli nkunu nies
ta' qalb li taf tħobb, nies umli li nirrispettaw il-xulxejn u li ħadd ma jimpika biex wieħed jitla fuq ras l-ieħor. Nies li kapaċi nistabru, kapaċi nistennew, kapaċi nieħdu paċenzja ma' xulxejn. Nies li nxerdu s-sliem u li minn fomna biss joħroġ kliem ta' gratitudni, ta' rispett u mhux ta' rabja, ta' ejra u ta' mibeda. Aħna għal dan maħluqin eżies. Jekk ma ngħixux dan, allura żgur li qalbna mhix se tkun fi sliem. Jalla s-sliem tal-Mulej jammar fi qlubna. Umma bil-wifqa u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina għall-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li jum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fihom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżies Ġesu der lill-apostli tiegħu kielu xorob magħhom wara li qam mill-imwiet. Għadu wkoll preżenti fostna hawn illum fil-Knisja tiegħu. Ntolbuh u ngħidulu flimkien: ħares Mulej il-poplu tiegħek, ħares Mulej il-poplu tiegħek. Ntolbu għall-Knisja sabiex tgħix il-missjoni tagħha li xxandar lil Kristu sat-trufijiet tal-art kollha. Nitolbu għal dawk kollha li jaħdmu fil-mezzi tal-komunikazzjonijiet soċjali ħalli jużawhom verament għal ġid veru tal-bniedem biex il-kull bniedem ikun irrispettat u maħbub għad-dinjità tiegħu. Nitolbu għal dawk ħutna li huma mordaw jew jinsabu fit-tmiem ta' ħajjithom biex jilqgħu bil-fiduċja u l-ferħ il-laqgħa tagħhom ma' Kristu rxost. Nitolbu għalina l-koll bl-interċessjoni ta' Omna Marija, inresqu l-ommijiet kollha tagħna. Għamel li huma jkunu verament mudell ta' xi tfisser tħobb u taħfer. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier ħanin int qiegħed lil Kristu ibnek fil-lemin tiegħek. Għatina l-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek, ħalli jdawwalna u l-qawwina, ħalli aħna veru tassew nużaw sabar, ħniena u ħlewwa ma' xulxin. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Semmo friġ l-altar tijek, għalja ta'
Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokontana mulej se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa aħna u nagħtu ġieħ lill-ibnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek nintrefgħu lejn il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu s-Sultan tal-Glorja rebbieħ fuq il-mewt u id-dnub, illum fost l-aġeb tal-anġli tela filgħoli tas-semewwiet bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, imħallef tad-dinja u mulej tal-eżerċti. Huwa tela mhux biex jitbiet fiċ-ċokontana, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll la timmorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxarret ma' kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena mal-qawwiet tas-sema ninżlu l-innu tal-glorja tiegħek u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kol ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu
kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna. فمن أغفر منه هادي عليه لا تدخلنيش في التجريب استهلسنا اهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني أتينا في الطيبة والغنينة تيك الباċi في زميننا biex nkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ġisem ta' Kristi ħaresni. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semqa distijek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Għaddis għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semqa distijek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares dejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semqa distijek. Alleluja, alleluja.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għalkemm għadna fuq din l-art, inti tatina fidejna il-ħwejjeġ tas-sema. Għamel li l-poplu nisrani jinġibet b'xewqa qaddisa għas-sema, fejn diġà tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu siedna. Xtieq nagħmlilkom żewġ avviżi, l-ewwel wieħed huwa li nhar l-erba' jaħbad ukoll it-tielet erba' nkomplu bil-programm tal-erbat, imma fil-għaxija bejn is-6:15 u s-6:30 membri tas-soċjetà tal-mużew sejrin imexxu ċelebrazzjoni Marjana sabiħa mibnija fuq it-tagħlim ta' San George Preka. Kif tafu din il-ġimgħa iċċelebrajna il-festa tiegħu. Imbagħad nhar is-sibt li ġej bħallum 8 ijiem inkunu niċċelebraw il-festa għażiża ta' Pentekoste, Eid il-50. U għalhekk nhar is-sibt li ġej fit-8 ta' filgħaxija l-isqof hawnhekk jiċċelebra il-velja ta' Pentekoste. Fuq it-tsuntier tas-santwarju il-quddiesa tkun għalhekk fit-8 ta' filgħaxija fuq it-tsuntier tas-santwarju immexxija mill-isqof tagħna Anton. Inħeġġukom biex nattendu u niċċelebraw din il-festa tar-rigal, il-festa tar-rigali. Alla li jimla il-ulidu bir-rigal tal-Ispirtu Santu. Il-koll kemm aħna għandna bżonnu. Jew għalhekk nieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni. Minħabba il-velja is-sibt fis-santwarju ma ssirx il-quddiesa tas-6:30 ta' filgħaxija. Il-quddiesa tkun dik tal-isqof fit-8 ta' filgħaxija fuq it-tsuntier. L-lum ukoll huwa jum l-omm u għalhekk ejjew impoġġu lill-ommijiet kollha tagħna taħt il-ħarsa materna ta' Marija ħalli jkomplu jaqdu il-missjoni tagħhom ta' imħabba fidila lejn il-familji tagħhom. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Flimkien inkantaw fil-ħlewa ta' mej